Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Saminu u l-Erwieħ tal-familja Ċini. Illum il-Knisja tagħmel il-festa tal-Katedra ta' San Pietru. Kejjew nitolbu biex aħna wkoll narfu nilqgħu it-tagħlim li l-Knisja twaslilna. B'dawn is-sibiet f'moħħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijetna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li jebda taqlib ma jċaqlaq lilna, li inti bnejt fuq is-sisien qawwija tax-xhieda li tak l-Apostlu San Pietru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, nitlob lill-Presbiteri li hemm fostkom. Bħala Presbiteru jien ukoll uxud ta' tbatijiet ta' Kristu. U bħala wieħed li għandu sem mill-glorja li għad trid tidher, irgħu il-merħla ta' Alla fdata f'idejkom. Ħudu ħsieba, mhux bil-fors, imma minn qalbkom kif irid Alla. Mhux għaqlieh baxx, imma bil-ħeġġa tal-imħabba. Mhux bħalli kieku taħkmu bil-qawwa fuq dawk li messewkom b'xortikom, imma billi tkunu eżempju tal-merħla. Imbagħad, meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu l-kuruna tal-glorja minn suġa minn wart li ma jidbilx. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, jas-salm wieġbu il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni ngħidu. Il-mulej u r-raj tiegħi
xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura qiegħdni. Dejn l-ilma fejn nistrieħ jaħodni. Emmu irrejjaqni ngħidu. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Immexxini fit-triqat tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wid mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni ngħidu. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejjem mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt titlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli ngħidu. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi, iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj ngħidu. Il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Inqomu bir-rifq għall-Evanġelju. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Int Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarea ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: Min jgħidu n-nies li jew bin il-bniedem? U huma weġbuh: xi jħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż Xmon Pietru u qallu: Inti il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu jiġbu u qallu: Ħini jien Xmon bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u rigdan, imma missieri li jew fis-smewwiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi u s-sitat tal-infern ma jelbuwiex. Jien natik l-infitaħ tas-saltna tas-smewwiet u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smewwiet u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smewwiet. Il-kelma tal-mulej. Kelma żejra fuq il-festa ta' dalodu. Sejħula il-katedra ta' San Pietru, jew aħjar is-siġġu, dik li tfisser il-kelma katedra. Kif daħlet? L-insara tal-ewwel żminijiet jgħalmuna eżies. Għaliex kienu jaraw, ma ninsewx li l-ewwel insara kienu jgħixu qalb poplu pagan. Għalkemm kienu jaraw ir-riti tal-pagani, imma dawn ir-riti ħadu wħud minnhom u tawhom sens Kristjan. Infatti hekk bdiet il-festa tal-Katedra ta' Pietru għaliex it-22 ta' frar ir-Rumani ġewwa Ruma kienu ifakru il-mejtin tagħhom. U kif kienu jagħmlu t-tifkira tal-mejtin tagħhom? Għaliex tajjeb inkunu nafu li r-Rumani kienu jemnu li wara il-mewt hemm ħajja oħra. Għalhekk meta anke f'Malta insibu xi joqbra ta' żmien ir-Rumani, isibu il-ġarar b'xi affarijiet ġo fihom, ħafna drabi anke ikel. F'kelma żgħira kienu jiċċelebrawha b'dan il-mod.
kienu jagħmlu dik li sejħula l-agape, l-ikla, il-refriġerju manzi. Il-kelma refriġerju tfisser qed nagħmel din il-festa biex infakkar l-eżiż tiegħi. U x'ħin kienu jinġabru madwar il-mejda biex jaklu l-ikel, fin-nofs kienu ipoġġu siġġu vojt. Li dak is-siġġu hija tifakkar il-mejtin tagħhom li huma wkoll qegħdin jieklu fid-dinja l-oħra, qegħdin jiċċelebraw u jieklu magħhom. L-insara dan is-simbolu tas-siġġu bidlu ħarġu il-katedra ta' Pietru u bdew jiċċelebraw matul is-sekli il-katedra ta' San Pietru. Is-siġġu ta' dak li jwaslilna it-tagħlim ta' Kristu. Jekk għadtu tajjeb attenti għall-Vanġelu tal-lum u anke għat-talba li bija bdejna il-quddiesa, aħna tlabna lill-Missier Etern biex lilna jatina il-qawwa li nimbnew fuq ix-xhieda ta' Pietru. U l-Vanġelu tal-lum jatina li ma kienet ix-xhieda ta' Pietru. Bl-ispirt bil-qawwa tal-Ispirtu u l-Missier Alla, Pietru fehem li Ġesu Kristu hu il-Messija, l-Iben ta' Alla l-Ħaj. Hekk għandi nħares jien lejn it-tagħlim li jwassalli il-Papa. Il-Papa ma jwassalx it-tagħlim bħala awtorità f'sens li jrid jikkmanda, li jrid jordna, imma t-tagħlim tal-Knisja għandu awtorità, għandu qawwa, għandu seta' għaliex hija il-kelma ta' Alla. Hija il-kelma li waslilna il-Messija. Ejjew nitolbu biex aħna wkoll bħal Pietru. Aħna bħal Pietru eżies kollha kemm aħna dgħajfin. Anke Pietru dgħajjef ċaħdu, imma Pietru ħalla l-Ispirtu Santu jmexxih. Ejjew nitolbu fuqna f'dan ir-randan biex il-kelma li nisemgħu f'dan ir-randan tqanqalna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tkun tassew dik li tmexxi u iddawwal il-ħajja tagħna ta' kuljum. Ħoti eżies mal-Knisja kollha fid-dinja llum niċċelebraw il-missjoni li Kristu ta' lill-Apostlu Pietru biex iwettaq lilna fil-fidi. Nitolbu u ngħidu flimkien mulej wettaqna fil-fidi. Mulej wettaqna fil-fidi. Sabiex il-katedra ta' Pietru terġa' ssir sinjal tal-għaqda ta' dawk kollha li jemmnu fi Kristu. Nitolbu mulej wettaqna fil-fidi. Sabiex l-imħabba tal-Papa għal bniedem issuq lil mexxejja tal-popli biex huma wkoll jimpenjaw ruhom għal paċi u l-ġustizzja fost il-popli kollha. Nitolbu sabiex id-batija ta' ħutna li huma persegwitati minħabba l-fidi tagħhom lejn Kristu tqawwihom u tkabbarhom fil-fidi, it-tama u l-imħabba. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex man dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek il-familji tagħna. Għamel li huma jkunu bennina ta' aktar vokazzjonijiet. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħti l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil ħutna mmorda kif ukoll dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet jew fid-djar tagħna. Għamel li huma jarfu jaqdu id-batija tiegħek tagħhom ma' tiegħek biex hekk tħalli l-frott. Nitolbu. Mulej fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier, aħna nemnu li l-missjoni li rċieva l-Apostlu Pietru minn għandek
tkompli f'dak li l-Ispirtu Santu jażel bħala isqof ta' Ruma li jmexxi il-knejjes kollha fl-imħabba. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ilqa' it-talb tal-Knisja tiegħek u s-sagrifiċċju li sejra tofrulek biex tasal għal wirt ta' dejjem fis-sema taħt it-tmexxija tar-raj tagħha San Pietru li minnu talmet tkun sħiħa fil-fidi. Bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem. Ma tħallix weħida il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirawha dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mal-qtajja kollha tal-iżirġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu,
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għali xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dam ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqoftana Anton, l-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħatina bil-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Aħna niċċelebraw il-festa tal-Apostlu San Pietru, intu Alla qawwejtna bil-ġisem u d-dem ta' Kristu li rċivejna. Nitolbuk li dan is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna iwettaqna fil-għaqda u s-sliem bi Kristu Siedna. Iddu tleta Vamarijiet lill-Madonna u impoġġu il-morda tagħna taħt il-ħarsa tagħha. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pietru, il-fir xedi tija, iti xedi meħabetek, u metana Marija.